Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet kif kien hemm tnaqqis ta' iktar minn 1700 persuna jirreġistraw għax-xogħol. Dan meta April li għadda kien hemm qabel ma' April tas-sena li għaddiet. L-istatistika uffiċjali turi kif filwaqt li f'April 2014 kien hemm 7291 persuna jirreġistraw għax-xogħol, din is-sena kien hemm 5568 persuna. Jirriżulta wkoll li t-tnaqqis kien fost l-etajiet kollha u fost il-kategoriji kollha ta' kemm persuna tkun ilha tistenna li ssib xogħol, għalkemm jirriżulta li l-iktar tnaqqis konsiderevoli kien fost dawk li kienu ilhom jirreġistraw mal-ITC għal iktar minn sena. Naqsu wkoll il-persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol, indikazzjoni li l-miżuri mħabbra fl-aħħar budget jista' jkun li diġà qed iħallu l-frott. Persuni b'diżabilità jfittxu xogħol naqsu b'117 biex issa huma 419 il-persuni b'diżabilità jfittxu xogħol. Ir-rata ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol f'Malta bħalissa hija fost l-inqas f'bosta snin u fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea.